L-ikla tal-Milied tal-Brandon u tfajla tiegħu Lara hija kemm xejn differenti minn ikliet oħrajn. Fil-fatt madwar il-mejda tal-ikel tagħhom se jpoġġi grupp ta' nies li ħadd minnhom ma jaf il-xulxin. Din mhix l-ewwel darba li Brandon qed jorganizza ikla bħal din. Bis-saħħa ta' avviż fuq il-paġna tiegħu fuq il-midja soċjali, Brandon jagħmel stedina lil kull min jinsab waħdu f'daru għall-ikla u għall-kumpanija. Brandon qal lil-TVM News li l-mejda tal-ikel tagħhom rat nies minn kull rokna tad-dinja. Għamilt ħafna żmien single u kont inkun waħdi waqt il-holidays. U deċidejt għalfejn ma nippruvax norganizza ikla għal nies li qegħdin waħedhom. It's a nice way to contribute to society u anka tiskopri kulturi differenti, different frames of mind. Imma at the end of the day, ħafna nies ikunu hawnhekk waħedhom, speċjalment il-barranin. Minn kollox kelli jiġri Ġappuniżi, trans, gays, Musulmani, Hindus, minn kollox. U naħseb is-sabiħ meta tkun daqsxejn open-minded dan l-inqas tisma' kulħadd u taċċetta daqsxejn il-points of view ta' kulħadd. Brandon u Lara qalu lil-TVM News li lilin minn sempliċi ikla, it-tnejn li huma jkunu ta' appoġġ għal min ikun għaddej minn żmien diffiċli għax kull mistieden għandu l-istorja tiegħu jew tagħhom. Xi kultant stejr tamrar u tiġrib li ta' fiġġib magħha l-ħajja. Jgħidulna fuq il-problemi tagħhom kemm jiena kemm it-tfajla Lara, we're both mental health first aiders, għamilna korsijiet ma' Richmond Foundation li nissuġġerija ħafna. Tibda tifhem minn fejn ġejjin in-nies u you don't jump to conclusions. U l-iktar ħaġa importanti li tisma' ma tiġġudikax. Xi sentejn ilu kelli tfajla mill-Ukrajna u tfajla mill-Russja li palissa sfortunatament hemm il-gwerra. Qablu bejniethom fuq ċertu affarijiet, jiġri mhux għax neċessarjament persuna mir-Russja jew ħansemmi mill-Iżrael, mhux neċessarjament huma kollha ħżiena, jiġifieri. Illum il-ġurnata is the politicians that make up the rules. Din is-sena Brandon u Lara se jdawru l-mejda tal-ikel tagħhom bi grupp nies ċana l-imħabba u kif qalulna huma stess bla ma jistennew xejn lura li fitbissima fuqhom kulħadd.